F'Marzu li għadda, il-beħ bl-imnut f'Malta żdied bi 3% meta mqabbel max-xahar ta' qabel. Meta mqabbel ma' Marzu tas-sena l-oħra, il-beħ fl-istess xahar ta' din is-sena żdied b'16.4%. F'dan ir-rigward, Malta reġistrat it-tielet l-ogħla żieda fil-beħ fost il-membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat, illi nnota wkoll li f'Marzu ta' din is-sena ir-rata medja tal-beħ bl-imnut fl-Unjoni Ewropea naqset b'0.2% u fiż-żona tal-Ewro naqset b'0.4% meta mqabbla ma' frar illi għadda. Madankollu, ir-rata medja żdiedet meta mqabbla ma' Marzu ta' sena ilu. Fil-fatt, ir-rata tal-beħ bl-imnut żdiedet b'1.7% fost l-istati kollha tal-Unjoni Ewropea u 0.8 ta' perċentwal fiż-żona tal-Ewro. Huma l-Slovenja u l-Estonja illi f'Marzu li għadda kellhom l-akbar żieda ta' beħ bl-imnut meta mqabbel ma' Marzu tal-2021, b'rata ta' 25.6% u 18.4% rispettivament. Warahom tiġi Malta b'16.4%. Minaħa l-oħra, Danimarka, Spanja u l-Belġju rreġistraw l-akbar tnaqqis fil-beħ b'11%, 4.8% u 3.9% rispettivament. F'Marzu li għadda, fiż-żona tal-Ewro kien il-fjuwil li ra l-akbar żieda ta' beħ b'8.3%. Waraw jiġu prodotti li mhumiex ikel b'2.8%. Mill-banda l-oħra, il-prodotti tal-ikel u x-xorb u t-tabak irreġistraw tnaqqis ta' 2.5% meta mqabbel ma' Marzu tal-2021. L-istess xejra ġiet irreġistrata fl-istati membri tal-Unjoni Ewropea.